Fl-ewwel 8 xhur tas-sena l-Gvern kellu surplus ta' 99 miljun euro fil-finanzi tiegħu. Dan kien l-aqwa riżultat li qatt ġie osservat fil-perjodu tax-xhur Jannar u Wissu mindu bdiet tinġabar din l-istatistika. Dan l-ammont ukoll jisboq is-surplus preċedenti tal-2019 ta' 84 miljun euro. Iżda dwar dak tal-lum irid jiġi rimarkat li dan ukoll meqjus straordinarju għal fatt li wasal wara 4 snin mill-aktar diffiċli għal pajjiżna. Bħal bqija tal-Ewropa u d-dinja, Malta affaċċjat l-ar pandemija fi 20 ta' snin li kienet teħtieġ spejjeż ferm akbar għal protezzjoni tas-saħħa tal-poplu u l-industri. Flimkien mal-gwerra li fil-każ ta' pajjiżna rat l-injezzjoni ta' miljuni kbar oħra biex jilqgħu għad-daqqiet esaġerati fil-kriżi tal-enerġija, il-ġwies u ċ-ċereali. F'dan il-perjodu wkoll kellna l-akbar deficit minħabba l-ammont ta' finanzi li kellhom jiġu investiti, tant li fl-ewwel sena tal-COVID-19 dan qabeż il-biljun euro. Tal-investimenti iżda xorta waħda taw raġun lid-deċiżjonijiet u l-politika tal-Gvern li għażel li jipproteġi lill-poplu biex ikompli bħajja kważi normali, waqt li salva eluf ta' impjiegi u negozji biex bekk l-ekonomija ma ħadet l-ebda daqqa qawwija kif ġara f'pajjiżi oħrajn. Bekk pajjiżna wkoll kien minn tal-ewwel li rkupra mentri oħrajn għadhom sal-lum ma jistgħux isibu saqajhom kif mixtieq minkejja li marru għal miżuri ta' awsterità. Sitwazzjoni simili f'pajjiżna kienet seħħet fi żmien l-aħħar Gvern Nazzjonalista li bil-maqlub tal-lum u 4 snin wara kriżi oħra li kienet ferm iżgħar, il-politika tiegħu ta' awsterità kienet waslet għal żbilanċ finanzjarju ta' 268 miljun euro fil-Fond Konsolidat bejn Jannar u Awwissu tal-2012. Kellu jkun gvern ieħor Laburista li naqqas l-iżbilanċ fl-4 snin ta' wara sal-2017 meta imbagħad kien irreġistra l-ewwel surplus ta' 31 miljun euro. Differenti mill-mod kif kien aġixxa Gvern Nazzjonalista 12 sena ilu, issa il-Gvern tal-Prim Ministru Robert Abela li faċċja l-ar sfidi globali wassal biex idawwar l-iżbilanċ ta' 90 miljun euro fl-ewwel 8 xhur fl-2023 għal bilanċ fil-finanzi pubbliċi din is-sena b'titjib ta' 189 miljun euro. Tali titjib qawwi bla preċedent li kienu wkoll ħafna aħjar minn dak antiċipat fil-budget seħħ għax id-dħul tal-Gvern kiber brata ferm akbar mill-iżdied il-ħruġ. Fil-fatt, id-dħul tal-Gvern kiber b'rekord ta' 693 miljun euro, jew b'aktar minn 17%. Bil-maġġoranza ta' żieda kienet dovuta għal dħul akbar mill-income tax, mill-bolla u l-VAT. Dan kien jirrifletti tkabbir sostnut fl-ekonomija Maltija. L-ispiża tal-Gvern kibret binqas miż-żieda fit-dħul anke jekk iżjed minn terz tagħha kienet dovuta għat-titjib fil-benefiċċji soċjali bħal pensjonijiet u Children's Allowance, waqt li kien hemm ukoll żieda fl-ispiża fil-pagi bit-titjib fil-ftehim kollettivi ta' diversi kategoriji ta' ħaddiema mas-servizz pubbliku. Sinifikanti wkoll kien il-fatt li minħabba l-andament pożittiv tal-finanzi pubbliċi bejn frar u Awwissu li għaddew, id-dejn tal-Gvern naqas bi kważi 26 miljun euro.